Ħafna huma dawk li llum jaqbdu jidħlu fuq l-internet u permezz ta' diversi għodod diġitali ifittxu titjira għal destinazzjoni li jridu jżuru u lukanda jew appartament fejn se jkunu qed jorqdu waqt il-btala tagħhom barra l-pajjiż. U mbagħad jibdew jirriċerkaw fejn huma dawk il-postijiet f'dik id-destinazzjoni li għandhom iżuru u jippjanaw il-btala tagħhom. Xogħol li snin ilu kienu jagħmluh biss l-aġenziji tal-ivvjaġġar. Id-direttur ta' Rogs Group, Rachel Vella, esprimiet il-fema li tul is-snin is-suq tal-ivvjaġġar kiber kemm għal min jibbukja rasu fuq l-internet imma anke għall-aġenziji tal-ivvjaġġar, speċjalment wara l-pandemija tal-COVID-19. Qalet li wara xhur ta' restrizzjonijiet malli d-dinja raġet fetħet, ħadd ma seta' jżomm aktar lin-nies li jsifru jiskopru destinazzjonijiet oħra. U n-nies baqgħu jirrikorru għand l-aġenziji tal-ivvjaġġar għaliex dawn joffru serħan il-moħħ li kollox hemm ippjanat sew li l-aġenzija qiegħda hemm mal-klijenti tagħha f'każ li jiġri xi ħaġa u finalment meta wieħed jagħmel il-kontijiet kollha jsib li l-aġenziji joffru prezzijiet aħjar. Għaliex meta kumpanija bħal tagħna, pereżempju f'da s-sajf, inkun xtrajt 14,000 flight segment għal Pariġi pereżempju, ma tista' qatt qabel dak il-prezz ma xi ħadd li tixtri 4 seats. L-istess bil-lukanda, jekk il-lukanda jenat neħdilhom 130 kamra kull lejla. Ma tistax tqabbel inti li inti tixtri kamra waħda? Tal-istess fema il-General Manager ta' Hamilton Travel u Hamilton Cruises, Jasmin Hamilton, li qalet ukoll li sena wara l-oħra l-Maltin sew jekk huma familji bit-tfal u oħrajn avvanzati aktar fleta jibqgħu ifittxu li jmorru cruise. Iżda qalet li nnotaw xejra partikolari fit-tendenza ta' kif saru jħobbu jsifru l-Maltin. Ivart nindunaw li l-klientela f'daw l-aħħar snin jippreferu imorru inqas ġranet imma imorru iktar btajjel. Iġviri mhux jagħmlu xarej barra, però minflok imorru 4 tiem ġimgħa l-iktar imma jmorru eżempju 4 darbiet minflok darba biss f'sena. Mhux għax m'hemmx dawk il-long haul destinations li bdejna nitkellmu dwarhom naqra iktar qabel, għax dawk imbagħad ġeneralment jirrikjedu ġimgħatejn 3 ġimgħat u anke ġieli 4 ġimgħat. Imma dawk jisom minn away dejjem kienu. Imma il-trend ta' short haul ta' tlaq 3 tiem għax ġejja holiday, jew il-birthday, jew l-anniversarju, jew ġejjin u sejrin dawk ħafna nies jagħmluhom. Meta mistoqsija dwar x'budget għandhom il-Maltina s-safar, qalu li dan ivarja minn persuna l-oħra u skont x'tip ta' btala jkunu qed ifittxu. Kun hemm klijenti li jiġu hawnhekk u jkunu ilhom iġemmgħu ħafna għal dream holiday tagħhom, naraw li huma jippreferu eżempju inaqsu l-istilel tal-hotel, joqogħdu 3 star, 2 star u forsi anke jsibu low budget airlines u mbagħad ikunu jistgħu ovvjament jonfquhom daw il-flus iktar fl-esperjenza tal-holiday. Dwar jekk jarawx differenza bejn xi fittxu żgħażagħ u xi fittxu l-adulti, huma qalu li żgħażagħ ifittxu aktar destinazzjonijiet fejn jistgħu jiddevertu ta' żgħażagħ li huma, filwaqt li aktar ma' persuna tikber, aktar tkun taffordja b'tajjel lussużi u tfittex aktar il-kumdità.